Mill-2013 sal-2018 l-uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wiġbu għal aktar minn 31,000 sejħa. Kważi kull sena jidħlu madwar 5,000 talba għall-għajnuna, għalkemm iċ-ċifri juru li kull ma jmur is-sejħiet qed jiżdiedu. Is-sena l-oħra l-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wiġbu għal aktar minn 5,600 sejħa u fl-ewwel xahar ta' din is-sena diġà daħlulhom aktar minn 400 sejħa. Fatturi li skont id-direttur ta' dan id-dipartiment Emanuel Bsajla qed iwasslu għal dawn in-numri huma żieda fil-popolazzjoni u aktar għarfien fost il-pubbliku. Tipi differenti għandek nirien, għandek oil spills, għandek assistenzi, għandek kull tip ta' salvataġġ fil-karozzi, salvataġġ fl-irdum. Meta jkun hawn l-għargħar għandek pumping, naħħu l-affarijiet li f'xi maltempata nistgħu jikkaġunaw ħsara lil ħaddieħor. Huwa vast ħafna x-xogħol tagħna. Is-Sur Bsajla spjega li d-dipartiment li jmexxiju jaħdem ma' bosta entitajiet fosthom mal-Pulizija, mal-Forzi Armati ta' Malta u mal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Iżda mhux biss. Bħalissa dej eżerċizzju bejn il-Protezzjoni Ċivili u Transport Malta biex jaraw kif jistgħu inaqsu l-oil spills mit-toroq li tul is-snin iżdiedu b'mod drastiku. Huma oil spills li huma kkawżati jew bit-traskuraġni jew għax ikun hemm xi inċident, allura bħalissa qegħdin nagħmlu eżerċizzju biex nidentifikaw il-postijiet l-iktar vulnerabbli li jsiru li qed ikollna din it-tip ta' sejħa biex nippruvaw aħna neħdu ħsieb innaqsuhom ukoll. Fuq dan ix-xogħol kollu d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jaħdem ukoll biex iżid l-għarfien fost il-pubbliku u dan jidher li qed iħalli l-frott hekk kif skont is-Sur Bsajla qed jidħlu bosta talbiet mingħand terzi persuni li jaraw affarijiet li fl-opinjoni tagħhom ma jkunux skont il-liġi, bħal bibien tal-emerġenza mhux aċċessibbli jew injam u drab fil-garaxxijiet. Aħna mbagħad nibgħat persuni, nippruvaw bil-kelma tajba, nitkellmu ma' dak li jkun li hemm il-ħajja tan-nies fin-nofs u sissa ħanajtek, sissa bdejna niddiskutu magħhom fejn ikun hemm daw il-postijiet illi ikonna notifikazzjoni fuqhom biex dak li jkun jieħu ħsieb u jiġi up to standard. Din il-ħidma mis-senija tkompli tissaħħaħ meta fil-Parlament tkun approvata liġi tal-għarfien u s-sigurtà dwar in-nirien, magħrufa bħala Fire and Safety Regulations. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.